Uffiċjali tad-Dwana waqfu raġel li kien dieħel f'pajjiżna b'aktar minn 21 euro fi flus li ma kinux dikjarati. Il-każ seħħ il-ħadd meta r-raġel twaqqaf għal kontroll hekk kif kien għadu kif wasal f'pajjiżna minn pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea. Il-flus jinstabu f'bagalja li kellu fuq ir-raġel bl-uffiċjali jissekkwestraw 11,100 euro waqt li ġew ritornati lilu l-10,000. Il-kumplament tal-flus inżammu mill-awtoritajiet Maltin biex isiru l-investigazzjonijiet u mhux esklus li r-raġel jitressa l-qorti. Dan hekk kif skont liġijiet Ewropej ukoll ta' pajjiżna wieħed ma jistax iġor aktar minn 10,000 euro sakemm il-kumplament tal-flus ma jiġux dikjarati. Dan japplika mhux biss tal-flus kontanti imma wkoll fuq l-istess ammont ta' flus f'ċekkijiet. Dawk fil-possess ta' flus li jaqbżu dan l-ammont huma obbligati li ddikjarawhom lill-uffiċjali tad-Dwana mal-wasla jew tluq tagħhom minn pajjiżna, anke jekk ikunu waslu hawn biss għal ftit ħin biex jitilqu lejn post ieħor. Din il-liġi daħlet fis-seħħ bħala miżura kontra l-ħasil ta' flus u l-evażjoni tat-taxxa. Fl-istess waqt isservi wkoll bħala miżura kontra l-finanzjament ta' atti kriminali bħal pereżempju l-finanzjament ta' gruppi ta' kriminalità organizzata jew it-terrorizmu.